Ekk nturu għal-Vanġelu ta' Mattew, naraw il-ċuzzjoni bess. Mattew 16, intom il-Prinsemmux. Imbagħad Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu jerfa' s-salib tiegħu u jsegwi. Għax kull jixtieq isalva ħajtu qatt jitlifha. Imma kull min jitlef ħajtu minħabba fiha qatt isibha. Għax se jswielu bniedem jekk jiggwadanja dinja kollha, imma mbagħad jirfina r-ruħ tiegħu. Jew x'se jagħti bniedem bħala skambju jew bil-partit għar-ruħ tiegħu. Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' Missieru mal-anġli tiegħu u mbagħad se jrott il-kull wieħed skont bejn. Biex issir espert kwalunkwe ħaġa trid tagħmel sakrifiċċju. Vera? Trid tagħlem il-violin, flok ma tibqa' toħroġ mal-bieb jew tagħmel attività oħra, toqgħod fil-kamra bjeka tistona waħdek. Sakemm tibda tidra l-istrument ġdid li tixtieq titgħallem. Jew titgħallem il-Norveġiż jew kwalunkwe lingwa oħra. Ċiniż lingwa diffiċli ħafna, Italjan ħafna. Imma n-Norveġiż huwa qisu biex tibda tifhem imqar konversazzjoni sempliċi bil-Norveġiż. U dejt 4 kelmiet l-ewwel. Trid tqatta tal-inqas 400 sija ta' studju. 400 sija biex tibda tifhem il-lingwa. Imma tgħidli għalfejn għandi nitgħallem il-Norveġiż. Jekk hemm ġuvni illi tagħmel titfajlu Norveġiża u jixtieq jiżżewwiġha. Jekk tiġi naturali għandu inċentiv bis-sejjed biex jitgħallem dan il-bierek Norveġiż. U Ġesu hawnhekk wara illi ix-xokjana għalilna isma' hemm kwalifiki biex isir bix tridu tiġbdu lil konfuskom u terfu s-salib. U forsi r-reazzjoni tagħna kienet illi ninġibdu lura il għaliex din mhijiex skont in-natura tagħna. Aħna rridu t-paxxija, rridu l-kumdità, rridu kollox jimxi fuq rubini, ma rridux oppożizzjoni ma' ħadd ieħor, frattant dawn jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu jerfa' s-salib tiegħu imbagħad ikun kwalifikat biex isegwi. Min ma jagħmilx hekk infatti, ma jkomplix fil-mixja Kristjana u aħna għajnejna fuċna, ħafna nies illi bdew ma jkomplux. Għaliex? Għaliex ma onorawx dawn il-kwalifiki. M'hemmx ġaħda ta' anfusna u m'hemmx l-irfieħ tas-salib. U allura Ġesu la darba jaf li dinja sfida qawwija għalina. Tajjeb? Meta inti tkun trid tinkoraġġixxi lil xi ħadd biex tagħmlu. Ittieħ raġunijiet. Dak il-ġuvni kellu raġun illi jitgħallem il-Norveġiż. Imma jekk ħajra, għaliex x'nagħmlu il-Norveġiż. Vera? Imma jekk għandek raġuni imqar waħda u tajba, titlilha biċċa xogħol. Titlilha. U allura Ġesu la darba din l-istruzzjoni tiegħu. Għal dawk li jixtiequ isiru dixxipli tiegħu u jimxu warah. Ġesu jagħtina mhux raġuni waħda, laqas tnejn, tlieta. U notaw kif vers 25, 26, 27, kull waħda tibdew għax hija partiċella bil-Malti li tintroduċi raġuni. U allura Ġesu qed jaraf kemm aħna hemm bżonn li nitqannu, hemm bżonn ikunu immotivati biex attwalment iva nħallsu din il-biżgħata ħanajdula hekk. Illi hija biżgħata enormi, ħalli nkunu nistgħu nsegħuh. Il-biżgħata li tkopna hija għolja immens, ċaħda dejk innifsek erfa' s-sena. Però dak jkun l-aqwa investiment. Ġesu jurina mingħajr ebda delta dubju kemm jaqblilna li aħna din l-istil ta' ħajja u ċar li nkunu identifikati miegħu
u nitalbu minnu u nkunu nixtiequ li nimitaw f'kollox, dak wara huwa investiment, għax huwa investiment għall-eternità. Investiment għall-eternità. Aħna sal-ġimgħa l-oħra rċevejt fuljett mingħand bank lokali li jekk tinvesti flusek tal-inqas 5,000 euro. Intuk 1% max fl-ewwel sena, 1.35 sena u jibqa' sejrek. U wara 5 snin ġiet jomlok lura tgħid x'investiment kien. Banan bla-sens. Ġesu hawnhekk qed jagħtina tliet raġunijiet qawwija. ċedi u ċedi bil-kbir u Ġesu ma ċinħeba rasu għal. Bżonn iċċedi bil-kbir il għaliex ħatakwista ħaġa infinitament aħjar. Infinitament aħjar. Titħajr is-segwieħ. Allura dawn it-tliet raġunijiet ħajjejnuk. Assistuk, ħajqanqluk, tajjeb huma inċentivi, motivi nistgħu nsejħulhom għala bisna attwalment. Niddraw niġġidu lil nfusna nerfgħu s-salib. L-ewwel raġuni hija din il-ħajja vera u dejjiema tinsab biss f'Ġesu. Taba fatt Peter. Fih kienet il-ħajja jgħidilna Ġwanni fil-bidu tal-Vanġil tiegħu. Fih kienet il-ħajja u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. M'hemmx ħajja ħlief f'Ġesu. Okej? Hemm ħajja bioloġika. Tajjeb, in-nies, b'dimaq għandhom nifs, jiġbdu n-nifs, tajjeb, kelb imut, għadok in-nifs jispiċċa, ħajja bioloġika li tispiċċa. U n-nies illi jgħaddu għall-eternità mingħajr Ġesu ikomplu jeżistu. Imma f'dannazzjoni, f'miżerja u fil-batina. Il-ħajja vera tinsab biss Ġesu. Nutaw x'jgħid. Għax kull min jixtieq isalva ħajtu qatt jitlifha, imma kull min jitlef ħajtu minħabba fija. Minħabba fija, għax narfu li l-vera ħajja hija fih, dan għad isir. U allura Ġesu iva darb'oħra qed jgħidilna kemm hija importantissimi li aħna flok nfittxu li niggratifikaw lil nfusna, ħajja komda, prestiġjuża, aċċettazzjoni mid-dinja mid-dimba. Fil-waqt li nibqgħu taħt il-ħtija tad-dnub, nkun qed nitilfu l-opportunità tad-deb biex niksbu l-ħajja eterna. Ġesu darba lin-nies li kienu jisimgħu qalilhom kif tistgħu temmu. Intom li tirċievu glorja mingħand xulxin u ma tfittxux glorja tal-uniku Alla fih. U n-nies ħafna nies jippreferu li jibqgħu aċċettati minn huwa, minn kulħadd, m'hemmx stoffi fil-ħajja, ħajja komda. Kif tistgħu temmu? Intom li tfittxu glorja mingħand xulxin. Il-bniedem illi warra pirrida tal-Alla għalih u minflok jikkonċentra fuq l-ambizzjonijiet u l-pjanijiet personali tiegħu. Fi kliem Ġesu qed ifittex biex isalva ħajtu, fissazzjoni u konċentrazzjoni fuq nifsu u finalment jitlifa għall-eternità. Nafu l-istorja ta' Lazzru li kien f'qajjar meta miet l-anġli tal-Alla ħadduh fih dan Abram, is-Sinjur ukoll miet. Is-Sinjur li kien jixxampla jiddeverti kull jum bil-ħela. Xif l-istorja jgħidilna is-Sinjur ukoll miet u ndifen. Kif tkompli s-sentenza? Miet u ndifen, min jafx funeral, sabiħ, u organizzat tajba. Kif tkompli s-sentenza? Is-Sinjur ukoll miet u ndifen u fl-infern. Kif sabru fil-batija. Hija realtà tremenda. Realtà tremenda ma stawx aħna indefsu rasna fir-ramel u nippretendu illi din hija l-ħajja vera. Le, din hija biss ħajja bioloġika mingħajr Ġesu m'għandix. Dawk illi ċedu ħajjithom minn issa minħabba Kristu dawn huma n-nies li jgħixu mbierka għal-dejja fil-preżenza ħinja tagħna. L-Apostlu Pawlu
Ipoġġi ħani dak il-karti ċar fuq il-mejda. Fir-Rumani 2 vers 7 jgħid li dawk li bil-perseveranza, dawk li mingħajr jaqtaw qalbhom, dawk li jippersistu sa tmiem fl-għemil it-tajjeb u jfittxu l-glorja u l-unur u l-immortalità Alla jagħtihom il-ħajja eterna. Imma għal dawk li huma egoistikament ambizzjużi li jgħixu għalihom infushom. Jasbu l-ħajja hija din u daqshekk. Dawk li huma egoistikament ambizzjużi u ma jobdux il-verità imma jobdu l-ġustizzja jkun hemm rabja u għadha. Alla qed jagħmel lilna ċara, Ġesu qed jitkellem illi minħabba fih huwa falla vera. Din hija l-ewwel raġuni. Il-fatt illi mingħajru m'għandix ħajja. Jien huwa triq, il-verità u l-ħajja. Il-parteċipazzjoni allura tagħna l-fidili fil-mewt u l-qawmien ta' Kristu illi mmutu għall-kburija tagħna għad-dnub u għad-dinja dan huwa l-uniku mod biex inqumu għall-ħajja reali. Apparentament fil-Knisja Bikrija meta l-Apostli kienu għadhom ħajjin kien hemm ċerta għanja illi il-Kristjani sebili kienu mhux biss jafuha bl-amment ma anke jgħidu għal xulxin anke forsi kantaw. Illi Pawlu jirrekordja fit-tieni Timotju 2 vers 11 u jgħid affidabbli hija l-affermazzjoni li ġifda li ħajjgħid tista' tafdaħ għax huwa ċertissimu. Għax jekk mitna miegħu se ngħixu wkoll miegħu. Jekk nissapportu se nsaltnu wkoll miegħu. Jekk se nġbdu hu wkoll se jċħadna. Intaraw? Nibda jibqa' jiġħad lil Ġesu għal xiex. Għax ma jridx jiġħad lil nnifsu. U ma tistax isservi lil Ġesu jew tonorah mingħajr ma tiġħad lek innifsek. Jekk se nġbduh u wkoll se jiġħadna. Jekk m'aħniex fidil u jibqa' fidil għax ma jistax jiġħad lilu nnifsu. Mela min jitlef ħajtu minħabba fiha però mbagħad kompli Ġesu. Jitlef ħajtu minħabba fiha, ġifieri l-għażla taċ-ċaħda u tat-tbatija minħabba Ġesu hija sensibbli, hija għaqlija il għaliex issir fid-dawl tar-riżurrezzjoni fl-aħħar jum. Il-fidi Kristjana l-Bibja tgħallilna illi għadu kien hemm qawmien. Ġesu jgħid diġissija meta daw kollha li jinsabu fl-obbra jisimgħu leħni joħroġ. Dawk li jagħmlu tajjeb għal qawmien tal-ħajja. Dawk li jagħmlu l-ħażen għal qawmien tal-kundanna. U allura kif ngħidu bl-Ingliż the stakes are high. Ħajja tagħna mhix ċajta u l-imax huwa enormi. Meta aħna nitilfu ħajjitna minħabba fih l-imax huwa enormi. Li kieku mhux hekk, il-ħajja Kristjana hija taċċajt, ma tagħmel sens, u aħna tikketta li tkun tixraqilna tkun biss boloħ. Boloħ. Dik tkun it-tikketta li tixraqilna. Pawlu jgħid fil-Korintin, jekk għaldi l-ħajja biss aħna ttamajna fi Kristu. Aħna l-iżjed ta' jitħassarna fost il-bnedmin kollha, u veru. Għax il-Kristjan jażel ċaħda tiegħu nnifsu u jażilha volontarjament għax jaraf illi fl-aħħar mill-aħħar jaqbillu. Fl-aħħar mill-aħħar. Għal maħniex nies illi nħassu saq xiber neħirna. Imma aħna marfin li hemm ħajja lilin bil-qabar, però mhux ikun l-istess għal kulħadd. Jew ħajja eterna, jew ħajja ta' għajb u infamja għal dejjem. Jekk għal il-ħajja biss. Kristjan għandu tagħmel, Kristjan ħares lilin mill-viżibbli, lilin minn dak li apparenti. Kristjan ġenwin, allura jippreferi jgħaddi mingħajr kumditajiet u pjaċiri mondani peress li jemmen, Ġesu jikkonvinċina dwar dan, li hemm ħajja superjuri tistennina lil qabar. Jerġa' aħjar meta jirċievi ġisem ta' rixxox. Meta mmutu ir-ruħ tagħna tintlaqa fil-preżenza tagħna, però mbagħad mar-ritorn ta' Kristu jintraddilna lura il-ġisem
l-isem tagħna li jkun insera fit-tram. L-Apostlu Pawlu jkompli fil-Korintin vers 30 jgħid għaliex aħna wkoll imperikolati kull sija. L-Apostlu Pawlu kull fejn kien imur kien jew ħajtobba xi xeba, jew ħajsawwar, jew ħajxteħ il-ħabs, dejjem it-tribulat, dejjem oppost. Għaliex għażel dik il-ħajja? Kien tant stmat, meta kien għadu Fariżew, kien tant onorat, miġġu fuq wiċċ dejjem min-nies. Kulħadd isellimlu, kulħadd ħabib tiegħu. Però issa għażel li aħna nkun ipperikolat kull sija li protesta l-aħwa jgħid. Bil-ftaħil tiegħi fikom li għandi fi Kristu Ġesu kuljum immut. L-ewwel Kristjan fl-aħjar tiegħu. Kuljum imut. Jekk minn motivi umani ġġeliet mal-bejjem f'Efesu. X'inhu l-gwadan ta' kollu għalija? X'inhu l-gwadan? X'inhu l-qlieħ? Għalfejn? Għalfejn qed tarna ħajtek? Għax taf illi fi Kristu Ġesu se ssib aħjar milli wieħed jista' jimmaġina. Jekk il-mejtin mhumiex il-xuxtati, jekk il-mejtin ma jqumx, u Ġesu huwa l-ewwel frott ta' dak li raffiera, diġà urina li hemm hawn min, għax hu nnifsu għamel dan il-wieħed. Però jekk il-mejtin mhux il-xuxtati, Pawlu jkwota proverbju pagan ta' żmien. Ħan jieklu nxorbu, għax għadha mutu. Jekk inti ma tarafx, jekk inti il-vista tiegħek hija tant qasira illi tara biss din il-ħajja bioloġika. Tajjeb, qatt titlifha. Ovvjament, illa bħalma kellek data ta' twelid se jkollok ukoll data tal-mewt fuq l-abida tiegħek. U allura il-Kristjan huwa differenti. Kristjan jafda b'Ġesu u jaf illi avolija bħalissa jitlef ħajtu fil-realtà qed jinvestija. Qed jinvestija għal ħajja superjuri u aħjar. Pawlu fir-Rumani 5 jgħid jitkellem dwar il-valur tat-tama li għandna permezz ta' Ġesu akkwistajna l-aċċess bil-fidi f'dil grazzja li fiha ninsabu u neżultaw bil-mad sempliċi, noqomsu bil-ferħ. Noqomsu bil-ferħ, fit-tama tal-glura tagħna. U mhux hekk biss imma neżultaw ukoll fit-tribolazzjonijiet tagħna. Il-fatt li aħna kapaċi nifirħu meta nies jippersegutawna, jgħajruna, jgħidu diskors infami kontra tagħna għalfejn billi nafu li t-tribolazzjoni tipproduċi l-perseveranza u l-perseveranza karattru provat u l-karattru provat it-tama. It-tama. Aktar ma ngħixu l-fidi tagħna, aktar it-tama tagħna tkun ċara u tippenetra l-immisħabi sal-ġenna fisa. Min jitlef ħajtu minħabba fija, dan għad siba. Għaweda tremenda. Motiv eccellenti għalina l-kol. Li mhux bil-forsa allura titlef ħajtek bil-ħatir. Ħafna Kristjani jiġrilhom. Vera, bil-bidunet. Però il-kwistjoni hija din, lest illi titlef ħajtek imqar għax joqtluk minħabba Kristu. Jekk jinqara l-nas, il-Kristjan jgħix għal sidu b'devozzjoni mħabba il-għaliex jaraf illi dik hija ħajja vera tiegħek. Titlef kollox bit-tbatija u għal-mezz biex tilbaħ kollox. Huwa paradoss, toqgħod taħsibha ftit din biex tara kemm ta' bil-ħaq din minna dil-ħaġa. U min jirbaħ kollox bħalissa jkun qed jitlef il-wirt eternu. Pawlu qal dwar innifsu aħna foqra il-għaliex fejn qabel kellu dar u kumdità, ma jgħosu xejn, tagħlim kellu, relazzjonijiet u ħbieb, raba kellu, u telef kollox. Foqra qal imma nagħmlu sinjuri l-ħafna. Ma għandna xejn u nippossidu kollox. Ma għandna xejn, x'kellu? X'kellu? Dak huwa l-mudell li nistgħu nżommu tiegħu. Bit-tieni raġuni li jagħtina Ġesu. Biex attwalment nonkoraġġix lil nfusna biex niġbdu lil nfusna u nrefusha. Ruħek tiswa aktar minn kollox. Ruħek tiswa aktar minn kollox. Għax
x'jiswielu bniedem jekk jiggwadanja d-dinja kollha. Imma mbagħad jirfina r-ruħ tiegħu. Jew x'se jagħti bniedem bħala skambju għar-ruħ. Ma xiex ħadd parta tagħmel. Ma nafx kif insertajt ġew qudiemi l-10 min-nies l-iżjed li għandhom art fid-dinja. U beda jsemmi l-prinċip tas-Saudi Arabia għandu ma nafx kemm il-mil kwadru ta' art. Jagħtiha. Bħalma forsi bidwi Malti jista' jkollu ġon ta' raba ċimkien. U mbagħad jibda jagħtiha. L-iżjed bniedem li għandu art fid-dinja by far. Dan ħa l-ewwel post u t-tieni post huwa l-isfel ħafna minnu. L-iżjed bniedem li għandu art fid-dinja huwa l-Papa. Ironikament, dak li jikklejmja jew jippretendi li qed iservi jew jirrappreżenta lil wieħed li qal it-tjur għandhom il-bejt tagħhom. U l-volbijiet għandhom il-toq tagħhom, imma bniedem m'għandux bejt rasu. U qed jirrappreżentaw bl-iżjed artijiet illimitabbli f'kull pajjiż tad-dinja u qed dak li jħobb jiddeskrivi lu nnifsu bħala l-għaddejja tagħna. Għaddejja tagħna. Imma jiena għartajlek, il-punt ta' Ġesu x'jiswi l-bniedem jekk jiggwadanja d-dinja kollha. Ġi mhux biss immaġina għandek l-Ewropa kollha. Kollha tiegħek, Franza, Spanja, Svizzera. L-Ingilterra kollha. Ma mhux biss, l-Afrika wkoll, l-Asja wkoll, l-Awstralja, l-Amerika ta' fuq t'isfel, l-Antartika jagħtijek, il-Pol tan-Nord tiegħek, kollha, bl-oċeani, bix-xmajjar, bl-ibħra kollha, dinja tiegħek. Immaġina. Imbagħad tmut, u tmur l-infek. Ta' sens di. Ir-ruħ hija l-persuna reali min jien l-identità vera tal-individwu li tibqa' teżisti imqar li lien mill-qabar. Inkitbu ħafna stejjer dwar nies li bihom ruħhom lix-xitan. Ġifieri, Ġesu qal qed jgħidilna hekk jew x'se jagħti bniedem bħala skambju għar-ruħ tiegħu. Wieħed minnhom li żed famużi l-leġenda Ġermaniża huwa fis-seklu 16 dwar wieħed Johann Faust, forsi smajtu Johann Faust, illi kien suċċessum fil-ħajja u frattant ma kellux sodisfazzjoni. Ma kienx kuntent, ħafna suċċessi, però ma kienx kuntent. U allura dan spiċċa biex għamel batt max-xitan il-leġenda kienet. Parta tirruħu ftija ma' xitan, ħantik ruħi imma imbagħad jirċievi tarif bla limitu u pjaċiri bla tmiem, pjaċiri mondan. Ovvjament, l-istorja waħda traġika. Għaliex, meta tikkummerċja b'ruħek, hija ġennata. U kemm hawn nies li ma jaslux biex jagħmlu patt max-xitan. Pero l-mod kif li jgħixu minn ġurnata l-oħra, minn ġimgħa l-oħra, dik l-indifferenza, dik l-apatija. Laqqas biss qatt tinvestigaw x'se jsir minnhom dawn. Vera? Qed tmur tkellmu u jitbiegħed minnek. Kif ġralu l-ħabib tagħna Pawlu hawnhekk. Meta prova iżerża li x'kien kelma dwar Ġesu, ir-raġel barbar minnu. Kapaċi l-bniedem kun daqshekk pazzesq, daqshekk miġnun, ir-ruħ fiha valur lil minn kull paragraf. Lil. Biex fil-miżier kif għandek ruħek u kif għandek id-dinja kollha, il-pjaneta kollha li tiegħek. X'għamillek tażel? Għażel ruħek! Għażel ruħek! Kun bħal dak il-merkant tal-Berlin li semmejna Ġesu fl-istorja tiegħu.
Illi il-tir ta' moħħu kien li jsib il-perla s-sabiħa, il-perla eccellenti, il-perla l-ideali. Kien ħafna perli, jisom zibeġ sarek, ġifiri, ma kienx kuntent bihom. Ma kien tfittex il-perla li saba. ċan, beħ kull ma kellu biex jakusta dik il-perla s-sabiħa. Ekk għandha tkun l-atteġġjament tagħna. Tkun totalment fallut, għandna kultant dak il-bank falla. Dak il-negozju spiċċa, fallut. Naħsbu li xi traċedja. Kemm hija traċedja akbar meta jidher quddiem Alla ġudizzju u tkun fallut. Tkun fallut. Ġesu qal il-ġid tal-bniedem ma jikkonsistix f'kemm għandu ġid u possedimenti. Il-possedimenti mondani tad-dinja ġifieri gawduti għal ftit snin tal-kalendar. Għattu jistgħu jikkompensaw it-telfa tar-ruħ fl-infern. U inutli tgħid li l-infern mhuwiex għall-eternità. Għaliex il-xhieda biblika ma tistax taħrabha. Ġibgħat tal-buħra, l-istakes għal-ħaj. U attent, kun inċentivat minn din raġuni wkoll li għatina Ġesu Kristu. Iċħad li nifsek erfa' s-salib għaliex, għaliex, tielet raġuni. Għatu kun hemm ġudizzju finali. Għatu kun hemm ġudizzju finali. Mattew 16 jgħidilna għax bil-bniedem, Ġesu qed jirreferi għalih nifsu, bil-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru mal-anġli tiegħu u mbagħad se jrott lil kull wieħed skont temmitu. Dan huwa il-konklużjoni tal-istorja umana ta' kif nafuha bħalissa. Kif ħarkonkludi mar-ritorn ta' dak it-wassit tas-sidien u s-sultan tas-salib. Dak li Alla ħatru biex ikun l-imħallef tal-bnedmin kollha. Tiegħek u tiegħi. Se jiġi fil-glorja ta' missieru mal-anġli tiegħu u mbagħad se jrott il-kull wieħed skont temmitu. Misna l-ura ngħixu fid-dawl tal-jum il-kbir tas-Sitt. Dak huwa l-jum il-kbir tiegħu. Alla bħalissa taħalli għaddej il-ħażen, il-ġustizzja, qed tifhem u tgħidx fejn hu Alla dak. Għax Alla qal li finalment kollu se jitraġġa. Kollu se jitraġġa. Il-ġaħda ta' nfusna bħala fidili tidher mill-fatt li nkunu żorna lil morda l-ħabsin, li brisna l-arwelin, u rejna simpatija, kumpassjoni lejn dawn battuti fil-bżonn. Ġesu dak li se jservi u se jfittex fina fil-ġudizzju. X'tip ta' Kristjanità? Jekk tkun tgħix f'pajjiż Iżlamiku jew pajjiż komunist. U jarrestak. U ssir taf li ħajtalaq fil-qorti u jixluk li inti Kristjan. U jekk isibu evidenza biżżejjed, jaqtaw ilek għal-mewt. Taħseb li jsibu evidenza biżżejjed. Dik il-kwestjoni kollha. Ħajsibu evidenza, ħajtilgħu xhieda biżżejjed biex jgħidu iva. Kull darba ta' dak xi ħadd kisar miegħu, ħaffirlu mill-ewwel u ħaffirlu mill-qalb. U martu titlaq tixed kontri u ta' iwa dak kien jitlob 3 darbit kull jum. U jitli ieħor jgħid iva dak tagħmel karità darba. U ieħor dak ukoll tagħmel karità. Isibu xhieda biżżejjed biex jaqtawlek is-sentenza bħala ħati. Fil-futur, meta Ġesu jirritorna, ikun hemm premja għall-fidili imma wkoll retribuzzjoni jew kastig għal-ħżiena. Nisja mill-bidu kważi mill-bidunet, bifformulat kredijiet li wieħed jitgħallimhom bl-amment biex jaffermhom quddiem ħadd ieħor. U il-kredit kollha jgħidu li Ġesu se jerġa' jiġi biex premja tajbin u jkastiga l-ħżiena. Rivelazzjoni 22
Ġesu jgħid ara ġej malaj u l-kompensa tiegħi miegħi. Meta Ġesu jirritorna se jġib kompensa miegħu qalbu jgħid minna. Skont tkun il-kompensa tajba jew ħażina, skont kif għex. Jekk inti għex mejjed għadnu ma ħajja għal Alla, tiġħad lek innifsek biex tonora lil-sidek Ġesu, inkella ra. Ir-retribuzzjoni għażina, il-ġudizzju finali u etern. Pawlu jirreferi għali meta fit-tieni tat-Tessalonikin jgħid Alla jagħti retribuzzjoni kastig ġdid. Il-dawk li ma jafux l-Alla u l-dawk li ma jobdux l-Evanġelju ta' Ġesu. U hawnhekk Ġesu dik is-sentenza waħda, jekk xi ħadd irid jiġi warajja. Għandu jiġħad jgħid nifsu u jerfa' s-sarit u jsegwini, dik hija l-konsekwenza kollha jekk inti xottija m'hemmx l-Evanġelju jew le. Għax aħna ngħidu li aħna salvati bil-fidi biss fi Kristu biss. U vera, vera. Aħna ġustifikati u maħfura bil-mertu ta' Kristu waħdu. Imma, jekk aħna ta' bil-ħaq nemmnu għadik. Tajjeb dik l-istess grazzja tal li taħfrinna. Jew kolli grazzja li tqaddisna. Is-separana għal Alla biex nserħuh. Meta Ġesu jirritorna se jħallsu dawn nies, se jħallsu il-kastig ta' irda eterna li lejn bil-preżenza tas-sit u mill-glorja tas-seta tiegħu meta jiġi dak il-jum biex ikun glorifikat kif għad-disin tiegħu. X'tip ta' Kristjaniti? Jekk ikollna naħsbu ftit, naħseb nistgħu ngħidu żewġ tipi tlieta jew ħamsa minn dak. Però ħanidkom issa. Kristjan veru, tip wieħed. Tip wieħed. Ma dak li għoddi Ġesu. Mhux kun jgħid sit, se jidħol fis-sala ta' min jagħmlu ir-rieda ta' missier fis-sbujjet. Dik hija r-rieda tiegħu. Illi biex ta' bil-ħaq inħadnu Ġesu rridu niġdu lil nfusna. Jekk ta' bil-ħaq nemnu illi bis-salib tal-Golgota aħna maħfura, dak is-salib jridu nerfgħuh. Irridu ngħixu qisna sejrin għal post tal-execution tagħna. Biex imutu. Mejtina li nafusna ħajjina għal. Nistgħu nsemmu l-Kristjan kulturali. Kristjan kulturali huwa twilet hekk. Fil-fema tiegħu għax twilet l-Amerika huwa Kristjan. Bħalma t-twilet Malta, 99% bil-lum raġġa. Dik għattu. Kristjan kulturali li twilet hekk nistgħu ngħidu dwar pereżempju qed iħoss ċertu xi ħawek huma t-tabib tiegħu. U t-tabib tiegħu jgħidlu nafx għandek. Xejn speċjali, però għandi tuwa ideali. Ħuda kif ngħidlek jiena. Kif toħ? Ħuda reliġjużament. Ħuda reliġjużament. Da ma jidda. Għaddit sena. U darba d-daqma t-tabib fil-plezza tar-raħal, għallu għallu dik x'mediċina tal. Għallu ma fietx, għallu x'fiet, għallu l-istessani. Għallu jitħatta kif għatlek. Ejma, għallu ħatta reliġjużament. ħatta fil-miliet u flejt. Il-Kristjan kulturali. Għatifem, oħraj, ma mux se jmissjali xi festa tar-raħal? Jew xi xalata f'ġieħ il-qaddis tar-raħal? Dik hija parti minn ħajtu, dik hija s-soċjetà tiegħu. Mhux qed jinfred minnha. Ma hemm ukoll il-Kristjan konvenjenti se jaħdija. Kollha bil-kejt. Kristjan kulturali, Kristjan konvenjenti, tista' saru Kristjan karnali, jew Kristjan komdu, dan ukoll huwa Kristjan falz. Falz. Kien żmien kont naħdem il-Bank Ċentrali jiena u fil-bidu xogħli kien illi naraw il-flus li jitlu lura til-karti tal-flus. Biex naraw dak li huma qodma ħafna nirreplejsjahom u dak li huma follows u warbuhom. Dan ukoll Kristjan falz. Kristjan konvenjenti ħaridu li għandu jott da. Għandu jott. U dik hija l-passjoni tiegħu joħlu bil-jott.
imur il-Knisja, tafu meta jmur il-Knisja, meta jkun il-Malta. Kemm hawn nies vera li tajt ma bdejna kapaċi għarrab in-nifsu ta' sekk ġifieri. Kristjan għal konvenjenza. Il-Kristjan kommess. Danu li Ġesu jrid u danu li jaraf fil-ġudizzju. L-umanizmu. Il-Kristjan kommess. Il-Kristjan disċiplu normali. Kif iridu Ġesu. Kif iridu Ġesu. Ġwanni deskrivihom mod eccellenti fil-Apokalissi kapitolu 14. Dawn huma li jsegwu lil ħaruf kull fejn imur. Imorru għal ħaruf wara sidhom Ġesu. Kull fejn joħodhom. Mhux hemmhekk m'għandix aptit. Jew mhux illum, jew le ta' perikolus. Kull fejn imur. Ġesu jgħidilhom ħobbu l-edewa tagħkom, iva jasid. Jekk Ġesu jgħidilhom ħolbu b'nod jieqfu, iva jasid. Jekk Ġesu jgħidilhom immortifikaw it-tnuffikom, iva jasid. Kristjan kommess. Dawn jixtraw minn fost il-bnedmin bħala l-ewwel frott tal-Alla u l-ħaruf. U fuq fommhom ma nstabet ebda kitba huma blattija. Dawn ma nistgħu. Mhux għax tkun ittek. Jew għax kultant konvenjenti illi tmur il-Knisja, daqshekk taħseb illi illa Alla ħad ixtrih. Pawlu jafżana Alla ma jitmasħar bih ħadd. Ara ma taħseb tista' tgħaddi biż-żmien. U l-ġudizzju tiegħu għaret. Irrott lil kull bniedem skont ilu. Skont ilu. Tliet raġunijiet. Għetina Ġesu li jiena personalment m'għandix dubju huma aktar adekwati. Raġun waħda kien tkun bis-setta. Tlieta. Il-ħajja vera sab Ġesu. Ruħek m'għandekx ċerta magħha. U t-tielet għad kun hemm ġudizzju finali. Fejn tinvesti? Mill-ġurnata l-oħra. Il-ħsieb ta' moħħok. Fejn takteb. F'liema direzzjoni miexi. Tarafhom dawn ir-raġunijiet biex iva ir-rota ta' ruħek tibda ddur, għaqad, tipprogressa u tgħaddi l-qudiem. Altrimenti tista' tgħid sakemm tinħadd li Kristjan. Skont Ġesu ma tkunx. X'investiment kbir nistgħu nagħmlu minn nfusna. Meta aħna nitbattlu minn nfusna sabiex noġbu lil dak li ħabna u tagħmlu l-nifsu l-qalb. Amen.